Komplement tal-għodu tajba din segwu TVAM, għamilna referenza ftit tal-minuti ilu fl-aħħar diskussjoni li kellna dwar l-importanza li żgħażagħ forsi jiċċaqalqu minn Malta anke għal perjodu ta' studju, anke għal forsi ħidma barra mill-pajjiż, għal perjodu forsi pjuttost sitwal, ħankomplu nitkellmu fuq dan l-aspett, però fissa fl-aspett lokali. U l-importanza li iż-żgħażagħ jagħtu enfasi aktar lill-lingwa u l-letteratura Maltija. U ħan nitkellmu mal-mistidna tagħna dwar. Iva, fil-fatt magħna fl-istudju sabiex jiddiskutu dan is-suġġett għandna lil Emanuel Bsajla u lil Kita Zopper li huma l-President u l-Viċi President tal-Għaqda tal-Malti. U hawnhekk aħna sakemm konna din insegwu l-aħbar sportivi wkoll tajna ħarsa ħafifa lejn il-kodba li ġabulna hawnhekk fl-istudju biex ukoll jagħtuna spunt ukoll dwar l-importanza. Skużani kon ħanwaqqa it-tablet hawnhekk l-importanza. U ħsara li l-ktib ma tantx issir, ma ħsara li t-tablet issir iktar, għalhekk kultant hekk huwa aktar importanti. Il-karta dejjem ngħidu. Mela, kont qed ngħid li tajjeb li nagħtu importanza wkoll il-letteratura għaliex iridu wkoll għalkemm iridu nsalmu lingwi oħrajn iridu nippreservaw ukoll il-lingwa tagħna stess. U l-letteratura hija xi ħaġa ħajja li iżżommna wkoll aġġornati ma' żminijiet u xekk. Forsi kemm huwa importanti, l-ewwel mistoqsija tkun kemm huwa importanti li nibqgħu anke aħna jkollna aċċess għal daw it-tip ta' pubblikazzjonijiet biex anke naġġornaw ruħna f'dak li huwa għandu x'jaqsam mal-lingwa tagħna. Għallet l-għodwa tajba, il-komuni telespettaturi kollha. Naħseb li l-letteratura Maltija għandna ħafna għal xiex nibżgħu għalija. Għax il-letteratura tagħna hija żgħira u hija biss għal nofs miljun ruħ. Eżempju l-Ingliża, il-Franċiża u l-Taljana barra pajjiżhom hi mifruxa mad-dinja kollha. Aħna hija tagħna nofs miljun ruħ, ġifieri jekk mhux ħanibżgħu għalija aħna, ħadd ma ħajibżalna għalija, għalhekk hemm bżonn li jsir iktar taħriġ, isiru iżjed daw is-sezzjonijiet li forsi nitkellmu fuqhom iktar il-qudiem biex il-letteratura tagħna nippreservaw. Issa mistoqsija li jsaqsu ħafna forsi kummenti li nisma' ta' spiss huwa kif ġbajt nikteb il-kliem Malti modern kif jinstema bl-Ingliż, kif. U forsi din hija xi ħaġa li tidher daqsxejn frivola, però ħafna nies qed iddejjaqhom insomma qed jinqataw. Jew ma jafux fejn sejrin fil-lingwa. Konfużjoni naħseb tiddeskrivija tajjeb ħafna. Għaliex hemm min ma jafx kif seqbad jikteb kelma partikolari għax forsi tinstema bli. F'dan is-sens, naf li forsi mhux il-kompetenza tagħkom, però kif tħossu intom li tirrelataw ħafna ma' żgħażagħ f'dan is-sens, kif se nitkellmu minn hawn ftit ieħor, kif tħossu illi qed ikun l-approach u l-feedback illi qed tingħataw miż-żgħażagħ f'dan is-sens? Fil-verità parti mid-dinamika ta' kull lingwa. Jekk tħares lej lingwi oħra, ħan nieħdu l-Ingliż għax u l-iktar wieħed li aħna familjari miegħu. Oriġinarjament kien terz minnu Franċiż, terz Latin, terz Ġermaniku sewwa. Eventwalment beda jassorbi kliem mill-lingwi oħra. Hija parti mid-dinamika ta' kull lingwa sewwa li fejn m'għandix kelma għal xi ħaġa tieħu mill-lingwi qraba tagħha sewwa. U l-istess il-Malti. Il-kelma m'għandniex nużawha qed jidħol wisq kliem il-problema tkun eżatt meta jkollok kelma għal xi ħaġa u tislifha xorta waħda sewwa. Ma ovvjament għandek il-kwistjoni ta' kif ħadd tiktibha, kif ħadd tara fuq materjal stampat. Illi dak mhux kompitu tagħna għaddej xogħol min-naħa tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsin Malti illi qegħdin jaħdmu fuq u nistennew min-naħa tagħhom il-linji gwida ta' kif għandu jinkiteb dan il-kliem. Iżgħażagħ kif qed iħarsu lejn il-letteratura Maltija llum il-ġurnata. Jiena nieħu pjaċir nara pubblikazzjonijiet ġodda li kolli ngħid matul dan l-aħħar 10 snin katru b'mod kbir, ġifieri qatt ma stennejt illi ħanara. Ġifieri mhux biss fil-kwantità, anke fil-kwalità tal-kitba u anke l-kwalità ġifieri ngħiduha l-awtomatik online. Il-qoxra li saret attraenti ħafna. Mhux forsi nweġibkom. Sissa użajna daqsxejn il-kelma kif ħan nippreservaw il-letteratura Maltija. Naħseb li qed nagħmlu aħna bħala Għaqda tal-Malti huwa oltre minn hekk, anzi pjuttost huwa l-kontrarju tek. Mhux kif ħan nippreservawha. Kif kisru l-berri. Kif għandna din-lingwa sewwa, għandna din-lingwa x'ħan nagħmlu biha. Sewwa, ra flok nippreservawha, naraw kif ħanħadmuha, kif ħanċaqalquha, kif ħanġebdu fiha biex niżviluppaw letteratura jew letteraturi ġodda sewwa. U kif qed isir dan? Ifhimni, aħna bħala Għaqda tal-Malti qegħdin noħorġu u nagħmlu sezzjonijiet eżempju ta' taħriġ. Eżempju nħarfu l-ħrejjef u taħżiż
huma żewġ proġetti, ovvjament bil-kollaborazzjoni ma' entitajiet oħra, inħalfu l-ħrejjef ma' Salesiani u taħżis mal-fondazzjoni taħt l-Aġenzija Żgħażagħ. Ħanaqbad wieħed taħżis eżempju kien. Jiena kont qed insegwi ħafna mix-xogħlijiet li kien isir fuq Facebook. L-updates Eżatt, taħżis beda Armajni su xi sena ilu fejn ħarġet sejħa għal kittieba żgħażagħ bejn 18 minn għalija jew 25 sena fejn dawn inażlu 8 kellhom għal 3 darbiet workshops residenzjali, ġifieri livin joqogħdu hemmhekk f'dawk il-livins konna nibatulhom għalliema u fejn huma jħarġuhom fil-kitba kreattiva biex eventwalment barra dawk is-sezzjonijiet li jkunu iktar flimkien, ġifieri inti tikteb anke jekk m'għandekx aptit għax issinti qiegħed fil-livin għax hija sena tal-kitba mhux ħanikteb m'għandix aptit, le jekk inti trid tikteb u ssir kitteb tajjeb, mela anke jekk m'għandekx aptit trid tikteb. Jekk is-suġġett ma jorqtokx, xorta trid tikteb fuqu. Il-kitba hija xi ħaġa li tiġi b'mod awtomatika fis-sens trid ċertu taħriġ biex issir kittieb? Iva, bħal kull arti oħra, le? Jiena jiddispjaċini ngħid, forsi nuża kelma daqsxejn mhux forsi eżatta, illi l-arti tal-kitba hija l-iktar arti abbużata. Fis-sens illi minn meta tkunu għadna żgħar għamilli komponiment. Għamilli komponiment kif? Mela inti meta ħanaqbdu nitalmu impenġu jew ndoqqu l-mużika ħatajlu doqli biċċa sinfonija jew għamilli pittura. Kulħadd meta jkun żgħir jitgħallem jisma' l-istejjer u jirrakkonta. Imma trid taħriġ biex tirrakkonta. Hemm mod u mod kif tirrakkonta. Prattiku ħafna, Emanuel. Per eżempju, darba inti stess konslifni novella biex nagħtiha daqqatajn u ħin minnhom qed illi ħassejt il-frifet fl-istonku tiegħek. Per eżempju, l-kelma tiegħek hemmhekk kienet żejda. Għax hekk ħassejt il-frifet ovvju li fl-istonku tiegħek sewwa qed ngħidu għall-eċitament. Per eżempju, spinta l-qudiem, jekk spinta ovvja l-qudiem. L-qudiem, eżatt, sewwa. Ikun hemm dak il-kliem illi ikun żejjed sewwa li tgħaddi minn ajru. Faċċata ta' qudiem, per eżempju tal-ġurnali, jiena li nara. Faċċata mela ta' qudiem bil-fors sewwa. Allura Maltin mitkellem ħażin. Inti titgħallem fil-kitba illi dawk l-affarijiet iddurhom u ma tagħmilhomx. Hija sena tal-kitba. Jiena dawwart naqra l-kodba forsi anke nġibu close-up tagħhom. Oġobni ħafna nħarfu l-ħrejjef għaliex huwa mmirat għat-tfal imma l-mod kif huwa ppreżentat. Xi kultant teħed tfal mhumiex daqshekk organizzati u dak il-ktieb naħseb huwa ktieb illi juri wkoll xi kultant anke it-tfal li mhux neċessarjament irdu xi ħaġa hekk riġida xi ħaġa, imma dik hija xi ħaġa vera b'mod informali hemmhekk fejn qegħdin anke iwasslu l-kitbiet tagħhom. Kemm huwa importanti li jiġu pubblikati dawn it-tip ta' kotba biex anke nrawmu iktar it-tfal minn qed żgħar jibdew jaqraw kitbiet li ġej mit-tfal din id-darba mhux minn adulti. Infatti naħseb huwa wieħed mill-pubblikazzjonijiet li iktar għall-qalbi dak. Sewwa hemm kitbiet ukoll ta' tfal ta' 8 snin biex niftehmu. Essenzjalment kellna grupp ta' madwar 15 il-tifel u tifla mill-oratorji Salesjan li ħsibna ħafna għajnuna min-naħa tagħhom u mit-teatru wkoll Salesjan. U flimkien għaddejnihom minn mixja minn 8 sessjonijiet sewwa illi fl-ewwel tnej daw familjarizzaw ruħhom mal-ħrejjef tradizzjonali ma' 4 ħrejjef tradizzjonali Maltin. Imbagħad fil-bqija tas-sessjonijiet bdew ikissru dawn il-ħrejjef biex jagħmluhom tagħhom. Pereżempju, f'waħda mis-sessjonijiet kellhom borża b'ħafna oġġetti jalqu għajnejhom joħorġu xi ħaġa u dik xi ħaġa jridu jintegrawha fil-ħrafa. Allura għalihom kienet esperjenza ta' logħba kważi kważi. Mbagħad fl-aħħar kellhom dil-pubblikazzjoni. Allura daw għalihom il-ktieb mhux ħaġa ta' fuq l-ixkafef, mhux ħaġa ta' awtur stabbiliti ma' hija ħaġa li tanġibli ħafna. Qed jagħmel karriera mill-kitba bil-Malti. Sostenibbli il-kitba. Is-suq żgħiru, is-suq u li hu. Però ngħidu s-suq żgħir, fil-sess nifs ngħidu illi llum għandna m'għandniex frontieri. Ras Pablo, jekk Minister Żball Malta għandna livello li hawn kwantità enormi. Bej wieħed ieħor ktieb kuljum. Ġifieri joħorġu xi 360 ktieb fis-sena. Ovvjament mhux letteratura, għandek persentaġġ minnhom letteratura. Għaliex ma jistax il-ktieb Malti joħroġ barra mill-pajjiż? Qasam li qed jiżviluppaw daw l-aħħar snin
notajtajn ukoll sejn għadni żgħir ħafna, żviluppa brata maġla ħafna. Fondi Żviluppa lokalment, x'qed ngħidu l-iżviluppa ġifieri? lokalment imma qed jallaċċja ma' barra wkoll. Fondi apposta xi sena ilu naħseb toqgħod fond apposta mill-Kunsill tal-Kultura u l-Arti sabiex jgħinu lit-tradutturi sabiex Għandna tradutturi f'dan is-sens għax meta niġu għat-traduzzjoni tal-letteratura minn Malti għall-Ingliżi hija daqsxejn sensittiva, le? Mhix ħaġa li ssir. Minnaħat tal-Dipartiment ta' Traduzzjoni jkunu mħarġa mhux biss għal testi tekniċi, ma lanqas milli għaluli studenti oħra ta' traduzzjoni. Però l-iktar li sib tradutturi huma fil-qasam tekniku. Hemm uħud huma ftit illi jitraduċu fuq livell letterarju. U ħafna drabi jkunu kittiba huma stess, illi sa ċertu punt tkun vantaġġ sewwa. Però il-licenzja u xek. Meta teħel tista' tuża lilha mbagħad għandi l-liċenzja poetika u tmexxi. Ġifieri taħsbu li fil-futur jista' jkollna l-possibilità li naraw kotba li jaslu anke f'swieq internazzjonali? Ovvjament, tiġa bħalma tgħid bdejna mixin, eżempju hemm ktib ta' Emanuel Mifsud, tiġan qaleb minn għalija f'żewġ lingwi. Rebaħ il-Premju Internazzjonali tal-Ewropa u barra minn hekk issa ħajaqilbuh bil-Franċiż minn għalija, apparti li tiġa inqaleb mill-ewwel mill-Ingliż. Ġifieri f'dan is-sens m'hemmx frontieri, ġifieri żagħżugħ li jixtieq jaqbad din il-linja ta' kitba għandu l-possibiltajiet kollha. Diment li jaħdem u jirsisti u jfittex l-opportunitajiet ħajrna xilu, ħajjasal. Ssib min jgħid isma' jien kif ma nsibx għajnuna. Fil-verità da xej ta' tiftixa fuq il-Google u ssib il-fondi u tiltaqa' mal-persuni konċernati u ħajjejnuk. Sinjuri, nirringrazzjakom ħafna tal-ħidma li qed wettqu u proset ukoll il-kontributuri kollha tal-uħud mill-pubblikazzjonijiet li ġibtulna ma' hawnhekk u naf li għandkom diversi proġetti li fil-futur tkunu tistgħu wkoll nwaslu spazju għalikom biex tkellmuna dwar. Forsi ta' min ngħidu li taħżis u l-ħan il-Malti għandna sejħa għaddejja bħalissa sabiex min ikun interessat jieħu sehem jista' jibatilna għall-programm li ġej. Eżatt, sen oħra jarġgħu joħorġu xi ħaġa oħra. Jkollna leħen il-Malti għad 33 bħalissa nirċievu diġà hemm konkurrenza tajba. L-indirizz tagħna forsi natulhom huwa għaqda tal-Malti kelma waħda u bitri Ingliżi għaqda tal-Malti@gmail.com. Proset, dwar dan ikunu nistgħu anke ninformaw permezz tal-paġna tagħna fuq Facebook dettalji oħrajn għall-kumdita tagħkom.